Fej kont wasaltu fil-96? Fil-96 konna wasalna fejn bdejna mixin so bdejna naraw ir-riżultati kien għadhom kif qed ngħid mhux front-end, right? Ġifieri ma m'hemmx interaction mal-pubbliku, però konna wasalna fejn għamilna il-fiber, l-internet, konna wasalna biex għamilna fiber huwa il-cable, right, li jaqgħad dipartimenti ma' flimkien, konna bdejna daħħalna l-email, konna għamilna il-qafas biex testjajna l-internet, konna bdejna bil-programm ta' l-informatika fl-edukazzjoni, konna bdejna nartikulaw il-leġislazzjonijiet, u konna nivviġwalizzaw issa dak kif sammexxu dawk is-sistemi li kienu back office, right? Kif sanġibuhom il-qoddim biex il-pubbliku, right, mill-computer, mill-mobile and whatever, ikun jista' jinterakti magħhom. Konna wasalna f'dak l-istadju. Però mbagħad daħal Sant? Mbagħad daħal kien hemm tibdila fil-amministrazzjoni. U Sant kellu viżjoni differenti, stil differenti wkoll milli spjegajt li ta' kif jamministra. Kien iktar aħres li il-mikro mill-mekro. Jiena kelli fuq l-informatika. Jiena kelli l-privileġġ li naħdem fil-viċin ma' Alfred Sant. U għandi rispett trement u naħseb waħda mit-traċedji li ġrala dal-pajjiż hija li Alfred Sant ġralu li ġralu. Ġifieri li ma tħallix ikompli imexxi għal dawk is-sentejn l-oħra. Għax naħseb kieku Malta llum hija differenti għat-tajjeb. Kif kienet tkun aħjar Malta taħt Sant? Li kieku Sant ħalla jagħmel ix-xogħol li kellu jagħmel. Alfred Sant fl-opinjoni tiegħi dejjem kellu l-kuraġġ biex jieħu d-deċiżjonijiet diffiċli li dal-pajjiż baqa' jipposponi u kellu l-kuraġġ li jneħħi jew li jkun id soda fil-partit tiegħu li ma jħallix kontinwazzjoni ta' meta titbiddel l-amministrazzjoni jittajjar kulħadd. Okay? Kellu l-kuraġġ. Issa, jiena bidlet l-amministrazzjoni, bla bla bla, u l-ewwel darba li tqajt mal-Alfred Sant kienet fit-19 ta' Diċembru. L-elezzjoni kienet 26 October. In the meantime kien sar rapport minn Alfred Mitsut fuq il-Management Systems Unit u li kien sejjaħni inkompetenti. In the meantime jienat isfem. Tant kemm kont sa ċertu punt assoċjat ma' dak li kienet konna din nagħmlu li m'għandix ħajja hemmhekk, you know. Inti għamilt assumejt li dik tkun il-konsegwenza ta' il-bidla. Kelli jobs lajnjati. And I was just waiting my time biex nara, meta nara, etc. Waħda kienet l-Indja, kien rekomandani JVT, u l-oħra kienet ma' grupp kbir għaw Malta li kellu ferrat internazzjonali. Fis-17 ta' Diċembru, actually l-ġurnata ta' qabel, ċempilli Joe Grima li kien il-kap ta' ċivil, għal-isma għamel terms of reference, għal-riforma modernizzazzjoni l-kelma kienet tal-korp tal-polizija. Little did I know. U għamiltom ċertu għatos, għalli min juħodhom da vera jibelaw l-assignment, you know. L-għada fil-għodu ċemplu li 19 December, l-għu l-isma meeting ma' Joe Grima mal-Prim Ministru. Fissa tajta għal Arsenal, Prim Ministru. Anyway, għamorte. Alfred Sant, għalli ridek tamel, għalli dawn intamiltom u terms of reference, għallu għalli ridek tamilom. Ridek tamel dal-studio. Lu fair enough. Għalli għandek 10 tijiem. Għallu ok. U Joe Green ma jtini daqqa minn taħt. Għalli għandek 10 tijiem, għalli bizzajiet 10 tijiem. U għatlu ifa.
Ġonġon ma dini daqqaħ minn taħt, għalli l-Prim-Ministru di saqsejk jek tiċi zjatir sa' ċeċi li danajlu għandu bżon s-ċur. Ġonġurnata jodnej missa tamil differenza. U għatlu ħagġa wahda bis nsaqsejk, għatlu ma working days. Għatlu l-inqas il-Christmas u New Year's li kienu f'nofs il-ġemma, għatlu I can enjoy them. Barra bid-daqq. U faċarti mijem għamiltu, konna jiena u konsulent barrani, Robert Silver, li għandi għafna rispet leħ. U bingo, fl-10 jem, jisux l-erba ta' għal-ofsunar tal-10 ġurnata bat neħkastilja da' rapport. Xi jumejn wara, ċempel li ġo grima, għalli il-Prim-Ministru il-tiltaqa miegħek għattorajt, mela għaw nis-sentenza jiena s-għodof mux ferħan. Inti assumenti da kien xi test biex jistari ma da fallejtu? Ma kienx ta' għax jiena meta mort wara li tbiddel il-gvern jiena saqsejt għal-meeting biex nirringrazzjah. Għax wara fiduċja fija u kbirt dak is-sentej. Għax meta tkun il-rapport kollha nittifel minn kemm kelli 31, għax kemm kelli. Meta taħdem direttament ma' Prim Ministru, taħdem fuq matrix kompletament differenti, you know. Mort nirringrazzjah. U għall-isma, mux saqsejtu, ma sort of, għalli ma konċ nafek, għalli waħda mill-affarijiet għalli li vera nirrispetta l-ġogrim, għalli l-introduċini miegħek. Pero at that point in time, jien ħsib li kien testa. Ħsib kollha li aħna li kien ħsibna li kien test. Insomma, mort u Alfred Sant kien super positive. U sintin tistaw timmaġinaw il-release ta' tension u dawn l-affarijiet kollha, eċetera. Mbagħad għajjat il-kbarat tal-pulizija, again faħħar ir-rapport u fil-Parlament naħseb kien ħanpoġġu fuq il-mejda tal-Parlament, kien faħħar lili u dawn l-affarijiet kollha. U hemmhekk iddeċidejt li nitlaq. Għax jiena tajjeb, qatt ma rrid nitlaq b'dan bibejn saqajja. Ma kellix għalfejn, ma ħsibx li kelli Alfred Missur kienu għajarni inkompetenti, pero jena ma rridx nitlaq b'dan bibej saqajja. So, meta ħriġt jisni fuq l-idejn, għaddeċedejt li nuħu l-offerta li mmur naħdem l-Indja. U xieġa meta jien wara da kollu, ċempirtu l-ġo grima, għax JVT, ġo tabonna kien għall-isma għalli mux holiday, għalli tkun fil-hotel, dur il-kanton jara sib nismejtin. Għalli li ma ridekx tamil tiġi u titlaq li wara 3 maċina timpoġġi jismi biex timxi. ċempejt kont determinat li mmur, ġifiri, kienet avventura li rrit nagħmel, ma kontx puntat niżgħar, ma kontx miżżewweġ, ma kellix relationship, kont determinat li mmur. U ċempejt il-ġo grima, għatlu għandi l-opportunità, għatlu kull ma nixtieq, għatlu sanuħoda, għatlu kull ma nixtieq għal-ġurament, għatlu nħu ġimmatejn unpaid, biex għal-ġurament xismu jibdili ġo mista nħodha jinta deċizjoni għal-inti issa il-favorite consultant tal-Prim Ministru. Għalli għankellem il-Prim Ministru ta' tu għamel inta tlu ma jinsejjer. U għasta d-minuta iċempilli Dr. Sant. Għalli kallimni Mr. Grima, għalli għajli fuq di l-opportunità, spiegħajtlu, għalli ma taxxol ma tistax tamlu għaw. Għalli għandek ħarfejn mu tamlu l-Indja, għatlu għan sufferings ma nuqoċ. Għalli sufferings, għalli xbajt nfaħrek. Għatlu ma rapport ta' Alfred Missut li għajarna inkompetenti. Għalli nirdek tibqa, għatlu tistaqsini, għalli jifa. U jina għandi rispet bir. Kif kienet li taħdem Alfred Sant? X'kienet il-working relationship? X'tista' tgħidilna wkoll dwar il-personalità tiegħu? Alfred Sant kien jizom distak. Formali ħafna dejjem bil-mister,
all right? Jom kien jisaj minni, jom Mr. Spiteri Gingell, jom Mr. Consultant, u jena kien jifakkarni fuq l-istis, meta l-parti ta' meta jimur taħt il-naċ nessuno, insomma. Anyway, Mr. Consultant, jom Mr. David Spiteri Gingell. Formali, eżigenti, ħafna, eżigenti, ġifiri, eżigenti, pero rispetti ktijulek, good job, if you do a good job jgħidlek, musa jiddeja, if you do a bad job, musa jiddeja. Lanqas, ġifiri, jina kelli eċellenz, kelli relazzjoni. X'tallimt minn Alfred Sanz? Tallim tant kem tallim ta' affarijiet, kem mill-valuri tiegħu, kem mill-esperjenza li kelli, kem taħdem qrib ma' Prim Ministru Gbirt, għanajdilek, gbirt. Xint kont għadek pjuttost zazuħ. Sirt raġel. Gbirt. Dak l-istress. Gbirt. Dak l-istress u l-esperienzi. Mela, tlaqna?